Fl-2025 43% tan-negozji Maltin irreġistraw żieda fil-beħ meta mqabbel mal-2024. Dan irriżulta mill-istħarriġ tal-Kamra tan-Negozji żgħar u medji li analizza l-prestazzjoni tan-negozji matul is-sena li għaddiet. L-istħarriġ li sar fil-bidu tas-sena sar fost 351 negozjant, juri li 31% qalu li l-beħ baqa' fl-istess ilma waqt li 26% rrapportaw tnaqqis fil-beħ. L-istħarriġ indika li l-aktar fattur li sema kien it-titjib fil-marketing, segwit minn strateġija ta' beħ bħal huma l-offerti u l-iskontijiet. Oħrajn semmew id-diversifikazzjoni fin-negozju, fatturi esterni u żieda fil-beħ barra minn Malta. It-tnaqqis fil-beħ ġie attribwit l-aktar għaż-żieda fil-kompetizzjoni, inqas infiq mill-konsumatur, żiediet fil-prezzijiet minħabba fatturi esterni u kompetizzjoni mhux ġusta. L-istħarriġ juru wkoll li 26% tan-negozji rrapportaw profitti akbar fuq l-2024, fil-waqt li 39% qalu li baqgħu l-istess. 35% rrapportaw tnaqqis fil-profitt. Matul il-festi 44% tan-negozji qalu li l-beħ kien inqas fuq l-2024. Terz qalu li baqa' l-istess waqt li 26% rreġistraw żieda, kif spjega l-President tal-Kamra tan-Negozji żgħar u medji, Pola Bela. Illum il-konsumatur m'għadux jistenna l-miliet biex jixtru r-regali jew jixtru l-affarijiet. Black Friday hija waħda minnhom, ovvjament dak li jkun jibda jgħidlek ħanaħseb Black Friday li għonet ħabba l-prezzijiet ikunu aħjar. Żmien il-miliet kulħadd ikun qisu iffokat fuq il-familja. Għal terz tan-negozji l-aktar perjodu b'attività kummerċjali kienu l-ewwel 3 ġimgħat ta' Diċembru, segwit mill-perjodu tal-Black Friday. Fost l-akbar sfidi msemmija in-nuqqas ta' ħaddiema għal kompetizzjoni mhux ġusta u kompetizzjoni eċċessiva. Mistoqsija dwar l-aktar sfidi li qed jiffaċċja l-pajjiż, 33% semmew in-nuqqas ta' governanza tajba, wieħed minn kull 3 referew għal żieda fil-popolazzjoni u 24% qalu korruzzjoni. Sal-aħħar kwart tas-sena 62% qalu li Malta mhijiex miexja fid-direzzjoni tajba, fil-waqt li 38% qalu l-kontra. Dan ġie attribwit għall-għoli tal-ħajja, l-affordabilità, il-kwalità tal-ħajja u d-direzzjoni politika. Fl-aħħar 3 xhur tas-sena aktar minn nofs qalu li mhux ċerti jekk se jinvestu fl-2026. 20% qalu li se jinvestu u 24.5% qalu li mhux beħsiebhom jinvestu. Negozjant minnu fih pożittiv. L-iktar importanti li qed jara li anka l-2026 jew sa tkun l-istess jew sa tkun aħjar. U allura din hija pożittiva li l-ekonomija Maltija hija mixja l qudiem. U din hija ta' sodisfazzjon kemm għalina bħala nirrappreżentaw in-negozju anke bħala gvern u anke bħala in ġenerali. Il-maġġoranza qablu li l-2026 se tkun l-istess bħas-sena preċedenti, dan fil-waqt li 28.5% qalu li se tkun aħjar u 19.6% qed jistennew li se tkun ar.